L-intervista li ta' Simon Busuttil fuq ix-xandir nazzjonali l-erba' filgħaxija ma kienitx hemm biss biex tkompli twassal il-messaġġ tal-establishment nazzjonalista biex din tkompli tiddetta lil Bernard Gregg, iżda l-fazzjoni l-oħra ta' Adrian Delija anki jekk tilfet is-saħħa waslet messaġġ kontra Simon Busuttil. L-erba' filgħaxija Simon Busuttil mhux biss qal li l-gvern bl-akbar mandat elettorali fl-istorja mill-indipendenza l-hawn għandu jirreżenja, iżda kompla wkoll mal-messaġġ li kien għamel qabel li fl-2017 il-Partit Laburista rebaħ elezzjoni mbagħbsa. Simon Busuttil spiċċa qal li l-Partit Laburista xtara l-voti billi ta' ix-xogħol lin-nies. Inti trid tikkompeti ma' xi ħadd fil-gvern li qed jixtri il-voti bla doċċ bil-jobs li jagħti, bil-promotions li jagħti. Għal din id-dikjarazzjoni reaġixxa l-preżentatur li fakrux kien għamel gvern ta' Gonzi PN qabel niżel mill-gvern. Anke fi żmien il-PN Dr. Busuttil kienu jingħataw il-ġobs, joħorġu l-permessi u jsiru veċini għal-voti. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li ta' Delija li mhux joqogħdu pass lura milli juru femithom fuq qed jagħmel Bernard Gregg u l-fazzjoni ta' Busuttil li tmexxih, sostnulu l-kummenti ta' Simon Busuttil waslu biex dan waqqa l-ġebla fuq saqajn il-Partit Nazzjonalista stess. Ta' Delija fakru li Simon Busuttil f'dak li kien ħareġ fil-beraħ fi żmien li Busuttil stess l-ewwel kien id-delegat speċjali ta' Gonzi, imbagħad meta twarrab Tonio Borg u kien viċi kap. Nesax kien ħareġ fuqna bl-emails ta' Rej Bezzina saħaq wieħed minn dawk li ma felaħx ma jgħidx lil ta' Busuttil biex iqisu kliemhom qabel fatruha. Dan anki b'referenza li l-ex-Chief of Staff ta' George Policino li kien Ministru għall-Ambjent inħarġulu pataflun emails li jiġdu ingaġġ skandaluż fil-Wayserv lejlet l-elezzjoni tal-2013. Il-Malta Today kien eżvelat aktar minn 60 paġna ta' emails li fih juru li l-intħil dirett li kien hemm mill-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi, Ministri fil-Kabinett tiegħu u uffiċjal tal-Gvern biex jimlew il-Wayserv bil-kostitwenti tagħhom. L-emails imorru lura bejn l-2009 u lejlet l-elezzjoni ġenerali tal-2013 u jikxfu iswed fuq l-abjad li ntħil dirett tal-ex ministri, deputati u kandidati nazzjonalisti u magħhom uffiċjal tal-Gvern ta' Lawrence Gonzi biex jagħtu impjieg b'mod dirett lil votanti nazzjonalisti fil-Wayserv. L-emails juru biċ-ċar ma kienet teżisti l-ebda distinzjoni bejn il-Gvern u l-Partit Nazzjonalista b'deputati nazzjonalisti li llum jitkellmu ħafna dwar governanza tajba u trasparenza jużaw l-email personali tagħhom minflok tal-Gvern biex jitaħlu lin-nies tagħhom fil-Wayserv. F'email minnhom Rej Bezzina kien kiteb li hemm 4 persuni li huma ta' priorità li jiddaħlu fuq talba minn Kastilja fi żmien Gvern Nazzjonalista. Saħaq li ġennuh fuqhom taħt email ta' Monika Mizzi, l-ex segretarju privat ta' Gonzi. F'email oħra Bezzina isemmi żewġ persuni oħra biex jiddaħlu jaħdmu. Saħansitra f'email separata Rej Bezzina li isset jieħu d-deċiżjonijiet għal Bernard Gregg kiteb lil Vincent Magri dak iż-żmien kap eżekuttiv tal-Wayserv u qallu li d-deputat nazzjonalista Beppe Fenekadami kien kelmu dwar persuna oħra. F'email oħra żvelata Rej Bezzina jikteb biex jeħdulu ħsieb persuna oħra li bat id-dettalji fuqha u jgħid li din ta' Edgar b'referenza l Edgar Gallia Kurmi li kien iċ-Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi. Quddiem dan kollu ta' Delija qalu li id-diskors tal-erba' filgħaxija Simon Busuttil ma kellux xi jridu għax propju fakkar x'kien jagħmel Gvern Nazzjonalista lejlet elezzjoni. Intqal kif Bernard Gregg ftit li xejn jista' jwiddeb lil Simon Busuttil fuq dan għaliex l-uffiċċju tiegħu jmexxiulu propju Rej Bezzina. Fil-fatt ftit ta' xhur ilu Bernard Gregg spiċċa jfaħħar lil Rej Bezzina li hu magħruf bħala l-persuna involuta f'ingaġġ ta' nies minn Gvern Nazzjonalista qabel l-elezzjoni ġenerali. Rej Bezzina huwa wieħed mill-persuni kapaċi illi jiena fdajt li jkunu qegħdin jgħinuni fl-uffiċċju li ħadd ma naqtawlu rasu minn qabel għaliex xi darba oħra f'ħajtu jidhirlu li għandu juri opinjoni hemm barra.